Tentattiv ieħor mgħaġġel mill-oppożizzjoni biex tagħti xtura fuq l-iskandlu ta' Għawdex, jiġifieri dak ta' xogħol privat minn fondi pubbliċi għal voti fi żmien li l-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern. L-istess skandlu li dwaru diġà tresa l-qorti ir-raġel tal-eks Ministru Tony Debono, Tony Debono. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenech Adami attakka lill-Gvern għaliex ta' 7 metri konkos f'passaġġ li jintuża mill-bdiewa biex jidħlu fir-raba tal-Gvern. Iżda fi stqarrija ftit ħin wara l-konferenza tal-Partit Nazzjonalista, il-Ministeru għal Għawdex żvela kif din it-triq kienet saret mill-Kunsill Lokali tan-Nadur lura fl-2002 meta s-sindku kien Chris Said, l-istess persuna li sa ftit tal-jimilu kien Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Min barra dikjarazzjoni tal-bdiewa taż-żona xhieda ta' dan kollu huwa wkoll Lawrence Camilleri, bidwi li ta' kuljum jgħaddi minn din it-triq biex jasal fir-raba tiegħu. Fal-irranġawna kien hemm biċċa konkos kienet imkisra għax din it-triq ilha magħmula. Meta saret? Kienu għamlu biċċa fit-2002 u biċċa fit-2003 u kienu għamlulna biċċa fit-2010. Issa kien hemm biċċa mill-konkos li kienu għamlu inkiser. U ma stajnax ninżlu iżjed. Allura kien hemm bżonn li jsir xi repair fija. Riċentament din it-triq kellha titranġa mill-Gvern għaliex mingħajrha ma jkunx possibbli li l-bdiewa jinżlu fir-raba. Kieku ma rranġawilna x'naqra u dawk ma stajnax ngħaddu bix-xita x'in jagħmel ix-xita t-tafal jinfaqa'. U ma jirranġawx ma tinżilx imbagħad. Tri kien hemm il-bżonn li titranġa. Bil-forsi kien hemm bżonn u hemmhekk jinżlu ħafna bdiewa. L-isfel tiġi biċċa minna għal ġarraba tal-Gvern. U r-raba l-għandi jen, l-nenzil jen, personu li jen, ir-raba tiegħi tal-Gvern. U imma jen ngħaddi minn dak il-passaġġ għax jen m'għandix passaġġ minn ngħaddi. Apparti minn dan sar xogħol ieħor fuq l-istess triq mill-Kunsill Lokali tan-Nadur. Din id-darba mmexxi minn Charles Said, hu Chris Said. Għalhekk b'dak li qal illum Beppe Fenech Adami attakka kemm lil Chris Said kif ukoll lil ħuh. Fi stqarrija l-Ministeru għal Għawdex fakkar li kif iddikjara minn meta ġie żvelat l-iskandlu tal-amministrazzjoni preċedenti, il-Gvern m'għandu l-ebda diffikultà li l-Pulizija tinvestiga x-xogħlijiet kollha li saru f'din il-leġislatura. Dan b'aċċess għad-dokumenti u l-informazzjoni kollha meħtieġa.